Il-Partit Nazzjonalista se jerġa' jipprova jqajjem il-każ tal-impjant tal-gass f'Dellimara mal-Kummissjoni Ewropea. Dan sar magħruf f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellmu Marta Sportelli u Roberta Mezzola. Mezzola qalet li se tkun qed tistaqsi lill-Kummissjoni Ewropea dwar kemm huwa validu dan il-proġett li huwa parti mill-pjan li wassal għar-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Għalhekk li aħna ser nkunu wkoll qed niddiskutu fuq kull livell x'tip ta' investigazzjoni qed isir u x'tip ta' diskussjonijiet qed isiru mal-Gvern Malti. Din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista prova juża l-istituzzjonijiet Ewropej bilan li jwaqqaf dan il-proġett. Il-Partit Laburista fakkar kif dak tal-Oppożizzjoni huwa l-ħames attentat biex tipprova twaqqaf il-proġett tal-enerġija. Fakkar kif il-Partit Nazzjonalista diġà għamel setta mistoqsijiet lill-Kummissjoni Ewropea dwar dan il-proċess. Il-Partit Nazzjonalista għamel ukoll kontestazzjoni li l-proġett ma kienx skont ir-regoli ambjentali li l-Gvern mar kontra d-direttiva ta' Seveso u ressaq petizzjoni kontra t-tanker. Iżda għal dan kollu Brussell ma tatux raġun, tenna l-Partit Laburista. Fl-istess ħin Marta Sportelli irrepetit dak li qal il-kap tagħha, dak li r-roħs li m'għamilx il-Partit Nazzjonalista sar mill-Partit Laburista bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Nafu li raħsu l-kontijiet ta' dawlu li ma però bil-proġetti illi hemm diġà, illi huma proġetti illi bdihom u komplihom kważi sal-aħħar net tagħhom Gvern Nazzjonalista, Power Station tal-BWSC u l-Interconnector. Illi dal-proġett m'għandniex bżonnu. Il-proġett ta' Dellimara taħdem fuq l-Electrogas, konsorzju li jinkludi l-ġganti ta' Siemens, is-Sokar u l-Gem Holdings. Iżda Marta Sportelli trid li l-pubbliku jemmen mod ieħor. It-tieni falliment huwa fuq l-investituri. Investituri ma hemmx. Għal dan il-proġett il-Gvern għandu mandat elettorali, iżda Marta Sportelli ma tridux. Illi dal-proġett m'għandniex bżonnu. F'reazzjoni il-Partit Laburista fakkar li kieku kien għall-oppożizzjoni biex il-familji jgawdu minn ftit roħs tad-dawl kien ikollhom iqumu bil-lejl jixelu l-magni tal-ħasil. Illum il-poplu Malti wawċi dera jirċievi kontijiet orħos u qed jiddejjaq minn oppożizzjoni li tipprova tellef dawn il-kisbiet, qal il-Partit Laburista.